Saleh Jahamis ta' 26 sena u Sakar Dekel ta' 23 sena, żewġ partitarji Iżraeljani ingħataw sentenza ta' sena ħabs sospiża għal 3 snin u ġew immultati 300 euro kull wieħed, dan wara li fil-qorti instabu ħatja li tlieta filgħaxija waqt il-logħba bejn Hamrun Spartans u Maccabi Haifa fis-Centenary Stadium f'Taqali xielu u għadbu il-flers. Quddiem il-Maġistrat Ian Farrugia, iż-żewġ akkużati wieġbu ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat Farrugia ipprojbixxa liż-żewġ partitarji milli jitlu fi ground sportivi għal sena sieħa. Dawn il-flers twadbu meta iċ-champions tal-Kampjonat Malti bdew l-avventura tagħhom fl-ewwel round ta' kwalifikazzjoni tal-UEFA Champions League. Fi-stqarrija mill-Pulizija l-erba' filgħodu intqal li ż-żewġ Iżraeljani ġew arrestati brabta ma' dan l-inċident. 6 partitarji Iżraeljani inħarġu b'kollox mill-ground f'Taqali. Il-Pulizija qalet li bħal f'kull logħba wettqet tfittxijiet fuq kull persuna li kienet dieħla fil-ground. Fuq xi partitarji Iżraeljani instabu xi flers anke fil-partijiet intimi tagħhom. Intqal li meta inqalgħu l-inċidenti fil-ground, il-Pulizija immedjatament ħadu kontroll tas-sitwazzjoni u ġew evitati aktar inċidenti. Fil-fatt l-ebda persuna ma sofrit ġrieħi u fl-ebda ħin il-partitarji avversarji ma avviċinaw lil xulxin.